Il-bira ħamilna 1035 tests oħrajn u minn dawn ħarġu 6 li huma pożittivi. Bekk issa n-numru ta' każijiet li aħna sibna li huma pożittivi huma ta' 399 u niftakru li minn dawn għandna diġà 44 li huma recovered. Il-numru ta' swabs issa tela il-fuq minn 20,000, infatti għandna 20,139 swabs li saru. Minn dawn is-6 każijiet li ħarġu pożittivi dan l-aħħar 24 sija, kellna 3 minnhom li huma pożittivi fost l-immigranti ta' Halfar Tent Village. Bħalma kont qed ngħidilkom aħna bqajna għaddejjin bir-random testing ġa dan il-Halfar Tent Village, parti mill-strateġija ta' containment li għandna f'dan il-post, aħna wara li konna għamilna kwarantina tal-post biex aħna innaqsu il-firxa anka il-barra minn dawn il-postijiet. Minn dawn il-każijiet li aħna għadin nagħmlu testijiet issa rriżultaw 3 oħra li huma pożittivi li huma raġel li ġie mill-Bangladesh ta' 18-il sena, raġel ieħor ta' 26 sena li kien ġie mill-Eritrea u raġel ieħor ta' 19-il sena li kien ġie mis-Senegal. Bekk aħna qegħdin nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna kemm min-naħa tal-Ministeru tagħna, mill-Ministeru responsabbli wkoll mill-reception centers imma anke wkoll min-naħa tar-Red Cross fejn qegħdin naraw dawk in-nies jekk kellhomx sintomi imma anke qegħdin nagħmlu dawn ir-random test u fosthom għamilna 20 oħra l-bieraħ minn dawn ħarġu dawn it-3 li huma pożittivi. It-3 każijiet l-oħra li kellna li huma pożittivi huma wieħed raġel Malti ta' 21 sena li huwa student. Dan beda bis-sintomi fit-12 ta' April kellu griżmeħju ġaħu ġieħ ta' ras u dan kien kuntatt ta' każ ieħor li konna diġà notifikajnikom bih iktar kmieni din il-ġimgħa. Għamilna l-contact tracing tal-familja u sibna propju dan il-każ li beda bis-sintomi għamilnilu t-test u hemmhekk ħareġ li huwa pożittiv. Dan kellu xi ftit kuntatt max-xogħol, però hemmhekk aħna komplejna għaddejjin ukoll bil-contact tracing kien hemm persuna waħda biss li kien pożittiv. Għandna każ ta' marra Awċija ta' 38 sena li taħdem ġa hotel, bdiet bis-sintomi fit-13 ta' April bil-sintomi ta' imnieħer qattar, kienet qed taħdem l-aħħar fl-14 ta' April u hemmhekk aħna dejjem bil-contact tracing ta' dan il-post, l-impjegati li kien hemm magħha, iktar importanti wkoll li aħna qegħdin nassiguraw li hemmhekk qed isir id-disinfection kollu li hemm bżonn ħalli hekk nkun nistgħu nħejna kull traċċa li seta' kien hemm espożizzjoni fuq dan il-post. Għandna raġel Malti ta' 60 sena li fl-14 ta' April beda bid-deni u ġieħ ta' ras u kellu nuqqas ta' toma. Dan jaħdem bħala Clark f'entità tal-gvern u hemmhekk aħna qegħdin nagħmlu l-contact tracing tal-impjegati, qegħdin nagħmlu risk assessment ukoll fuq il-post ħalli naraw setax kien hemm espożizzjoni għal nies oħrajn ukoll. Dawn kienu 6 każijiet li kellna, bħalma dejjem ngħidu n-numri individwali mhumiex indikazzjoni ta' eżatti x'qed jiġri, imma jista' jkun li jkollna iktar każijiet li forsi għadhom sa issa ma ġewx għandna testijiet allura dejjem aħna nappellaw biex dawk in-nies li għandhom is-sintomi importanti li jkellmuna mill-ewwel fuq il-helpline ħalli aħna nagħmlulkom it-test u bekk aħna inkomplu nsaħħu dejjem il-containment strategy tagħna. Aħna rridu niftakru li bħalissa qegħdin sitwazzjoni li mhix bħal normal. Nis issa il-naġimat għaddejjin din is-sitwazzjoni u qegħdin naraw li sfortunatament qed ikun hemm nies li qed isibu diffikultà biex huma jaddattaw għal din il-foundation bħala l-Ministeru tas-Saħħa biex nofru dak is-sapport kollu li hemm bżonn għal dawn in-nies li qed iħossuhom differenti mill-ħajja normali ta' kuljum qed iħossu ċertu tip ta' anżjetà. Mela qegħdin naraw li hemm nies li qatt ma kienu jbagħtu qabel b'anżjetà, imma issa b'din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha qegħdin jaraw li qegħdin ibatu biex jaddattaw għas-sitwazzjoni. Però wkoll qegħdin naraw ukoll ftit nies li qabel kellhom anżjetà u ma kinux kienet kontrollata, però issa qegħdin ikollhom jerġgħu l-istess sintomi ta' din l-anżjetà.
Għal dawn in-nies importanti li intom tfittxu l-għajnuna immedjata u għalhekk flimkien ma' Richmond Foundation u l-Ministeru tas-Saħħa aħna ħloqna l-helpline ta' 1770 li huwa qiegħed hemmhekk 24 hours available biex tkun tistgħu tagħmlu użu minnu u nappellakom biex jekk għandkom bżonn għajnuna tkellmu mill-ewwel. Hemm nies professjonisti fis-saħħa mentali li jistgħu jgħinukom, allura avviċinaw dan is-servizz. Sa issa tajjeb ngħid li meta ftaħna dan il-helpline fuq sistema ta' 24 hours 7 ġifieri għandek il-ħin kollu li tista' ċempel, kien hemm 350 persuna li benefikaw minn dan is-servizz. Li hija xi ħaġa tajba li aħna qegħdin inħarsu lejn is-sitwazzjoni kollha, qegħdin inħarsu lejn x'inhuma numri, qegħdin nieħdu ħsieb il-każijiet, nikkontenjaw kemm jista' jkun is-sitwazzjoni, però qegħdin ukoll nofru servizzi biex naddattaw għal sitwazzjoni li għandna fejn hija xi ħaġa li mhix normal u kemm jista' jkun iżjed mal-persuni nkun nistgħu naddattaw għal dan l-istil ta' ħajja li bħalissa qegħdin ngħixu. Binqas inconvenient iżjed aħjar għal kulħadd. X'ten wassal ftit kliem bl-Ingliż. Dear people who don't understand in Maltese language, we have had 6 new cases since yesterday, so the total number of cases now has increased to 399. These are the cases that we have which are known to us, so we still appeal to you, if you have any symptoms, please come forward so that we can test you and give you the care that you actually need. What is very important as well is that this is a lifestyle that we need to adjust to. It's different, so we understand that some people may have anxiety symptoms. We have set up a helpline for these people who specifically are suffering from anxiety symptoms. They may be new for someone, or they may be a relapse for some people who used to suffer from anxiety. So please, if you have any of these symptoms, do contact us. We have a helpline which is on a 24/7 available with mental health professionals. The number is 1770. Please call us so we can help you. And I appeal again to you. Heed the advice of health professionals, heed the advice of the health authorities, and stay safe. Thank you. Nieħdu issa il-mistoqsijiet mill-ġurnalisti. Xewna Malta Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. It was reported that one of Malta's positive cases works at the Freeport. Could you kindly confirm whether this is true and whether since then any more Freeport workers tested positive? And also, if these cases are true, what precautions have been taken due to the fact that there are certain areas at the Freeport where multiple workers gather at one point, for example, to punch in or out, thus being in close contact with one another? Thank you. Yes, we had one of the cases reported of last week that this was kien ħaddim li jaħdem il-Freeport u dan il-persuna aħna għamilna risk assessment ta' fejn jaħdem u rajna li dan ma jkollux kuntatt ma' ħaddiem oħrajn. Aħna kellimna ħafna mill-ħaddiema l-oħrajn kollha, informajnihom bis-sitwazzjoni u anke rajna bħala risk assessment kemm seta' kien hemm espożizzjoni u rajna li ma kienx hemm iktar nies li kellhom espożizzjoni biżżejjed li jkunu dawn friskju għalhekk ma kienx hemm bżonn li n-nies imorru f'karantina. Fuq areas li huma komuni aħna dejjem nappellaw li fuq kwalinkwa post tax-xogħol dejjem ikun hemm l-iġene personali li hija importanti u anke li hemmhekk intuża hand hygiene importanti ħafna ħalli jekk kwalinkwa mod ikun hemm xi ħadd li seta' kellu xi sintomi jew inkella jkun qed iġorr il-virus hemmhekk ma tittieħedx minn persuna għall-oħra. Christine, Net News. Good afternoon, Professor Gauci. Għanna rapporti li fera partikolari ta' bank fil-belt il-bira ħollum kella tingħalaq minħabba li marru fija immigranti li l-identity card tagħhom turi li qegħdin jgħixu fil-Ħalfar Open Center. Ma nafx tistix tikkonfermalna dan jekk kienx hemm xi persuni li ħarġu miċ-ċentru fl-aħħar 24 sija. U wkoll xtaqt insaqsi minn daw 20,000 plus tests li saru, jekk kienx hemm minnhom li huma repeat tests. Tajb ngħidu li jekk nitkellmu fuq iċ-ċentru ta' Ħalfar Tent Village, hemmhekk dawn qegħdin f'kwarantina
u hemm is-sigurtà kollha meħtieġa biex ikunu żgur li dawn in-nies ikunu qegħdin hemmhekk u aħna ma waslulniex dawn ir-rapporti. Fuq it-testijiet li aħna għamilna, aħna naraw li dawk huma testijiet li inti jkollok persuni li għandhom is-sintomi u wkoll qegħdin nagħmlu ċertu testijiet fuq nies li m'għandhom sintomi anke bħala pereżempju n-nies healthcare workers li ħajkunu qegħdin jitlu pereżempju float people's homes. Qegħdin nagħmlu wkoll ċertu testijiet fuq min m'għandux sintomi bħala random, però qed niffukaw il-maġġor parti tagħna fuq dawk il-każijiet li huma simptomatiċi ħalli jekk aħna nkun nistgħu naqbduhom mill-ewwel. Du niftakru wkoll xi repeat tests fuq l-istess nies jistgħu jkunu. Meta aħna nsemmulkom il-każijiet li konna pożittivi, aħna nerġgħu nirrepetu it-test ta' dawn il-persuni wara 14-il ġurnata ħalli hemmhekk aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-assessment tagħna ħanaraw għandhom xi recovery. Jiġifieri jista' jkun iva li jkun hemm xi ftit minn dawn il-każijiet li jkunu repetuti fuq l-istess persuna, però jkun hemm raġuni għalfejn inti tirrepetija. Keith, Times of Malta. Iva, ilhom xi 4 ijiem issa, is-tendenza numri żgħar, numri inqas minn 10, ma taħsibx issa din m'għadix fluk, jiġifieri ġurnata waħda operazzjoni. Il-fatt li hemm trend issa fuq numru ta' ġranet. Jidher li forsi il-pandemija f'Malta hemm sinjali li bdiet tnaqqas. Rridu niftakru li bħalma dejjem qegħdin ngħidu n-numri żgħar iva qegħdin hemmhekk li hija vera xi ħaġa li hija tajba, però rridu nassiguraw li din hija l-picture vera li qegħdin naraw hemm barra. U allura rridu nassiguraw li dak in-nies kollha li vera għandhom bżonn u qegħdin is-sintomi jridu jiġu għandna. Huma ftit il-ġranet li s'issa kellna li huma numri vera żgħar, aħna qegħdin nkomplu nħarsu lejn it-trend line u inti jrid kollok numru ta' ġranet u anke ġimgħat biex tara vera li inti jekk ilħaqx il-pik jekk platojjajx u mbagħad tibda tara jekk hemm xi niżla. Marija, TVM? Professur, kellna il-menti minn diversi nisa tqal illi qed jinsabu ansjużi ħafna għaliex ħarġet deċiżjoni li ma jistgħux jidħlu magħhom jew il-missier jew inkella partner jew supporting partner u qed jgħidulna li qed iħossu ansjetà kbira jrid jidħol biss fl-aħħar stadji tal-proċess tal-ħlas. U qed jistaqsuna jistax isir swab biex forsi din tiġi rranġata u jekk ħajidħol fit-tieni stadju qed jistaqsuna mhux xorta jista' isir xi tip ta' infettar jew forsi l-biża' li hemm dwar dan u t-tieni mistoqsija jekk jogħġbok. Kellna wkoll talbiet ta' nies li jgħixu ma' persuni vulnerabbli li joħorġu għax-xogħol u qed jistaqsuna jistgħux jagħmlu xi swab test biex jassiguraw li huma safe għal persuni vulnerabbli li jgħixu magħhom. Grazzi. Grazzi Marija, naħseb din mistoqsija tajba ħafna li ħafna qegħdin nisaqsu ilna. Nistgħu noqtu żewġ mistoqsijiet. Waħda minnhom hija meta inti għandek tagħmel swab. Għaliex ħafna qegħdin jaħsbu li inti tagħmel swab test tajjeb u mbagħad inti tassigura ruħek li inti m'għandekx il-virus. Mela, meta jsir is-swab test li jsir permezz ta' swab li tidħol wara tal-imnieħer, hemmhekk aħna nkunu qegħdin naraw jekk hemmx il-virus biżżejjed biex meta aħna nieħdu din l-swab fil-laboratorju li permezz ta' ċertu testijiet ta' PCR li jaqbad partiċelli minn dawn il-virus, hemmhekk aħna rrid ikollok biżżejjed numru ta' partiċelli tal-virus biex inti jaqbdu it-test tal-laboratorju. Ġifieri jekk ikollok pereżempju għadu ma kellekx biżżejjed virus jew inkella għadek m'għandekx traġett biżejjed fil-marda, jew inkella laħaq diġà għadda parti sostanzjali mill-mard, hemmhekk ma taqbdux. Allura meta inti tagħmel is-swab test huwa swab test li huwa diagnosis ta' dak il-ħin. U swab test ma jsirx bħala screening, ġifieri ma tistax tgħid isma' jien nagħmel dan it-test tal-iswab, allura ħankun ċert li dan il-persuna m'għandux propja l-virus. U għalhekk li aħna dejjem inżommu is-social distancing tajjeb u anke għalhekk aħna lin-nies kollha anke dawk li jiġu negattivi ngħidulhom isma' ibqa' d-dar ħalli inti ma tferrix l-ebda mikrobu milli jista' jkollok. Allura hemmhekk ma jistax jinduża fl-ebda ċirkustanza f'dawn li qegħdin insemmu. Il-sitwazzjoni fuq il-ċertu miżuri li qegħdin jittieħdu fuq Mater Day biex tnaqqas l-ammont ta' nies li jitlu Mater Day bħala il-relatives jew inkella ħbieb qiegħed hemmhekk biex aħna la darba issa għandna trasmissjoni lokali fil-komunità tagħna dejjem innaqsu in-numru ta' nies, dejjem innaqsu r-riskju li jista' jkollok persuni li jdaħlu il-virus ġal-isptar tagħna u anke li jkun hemm esposti kemm in-nies u kif ukoll l-istaff. Jean Paul, Lavin Malta. Good afternoon, Professor Gauci. My first question is with
in regards to women in labor. Why are fathers or partners only being allowed in the last stage of labor? What difference will it make if they're allowed in any earlier? And my second question is in regards to some comments made by US President Donald Trump last night. Trump had said that he's going to stop funding to the WHO because it was too China-centric. Do you agree with him? And is your relationship with the WHO going to change as a result of the USA's position? Thank you. Mela, l-ewwel mistoqsija dwar din diġà weġibtadni fil-mistoqsija qabel ta' TVM, jiġifieri l-istess risposta. Ir-relazzjoni tagħna mal-Għaqda Dinja ta' Saħħa hija tajba ħafna. Aħna jkollna komunika kważi kuljum ma' esperti ta' WHO u anka ikollna wkoll komunika diretta mal-Għaqda Dinja tas-Saħħa anka mezzi formali fejn l-Għaqda Dinja tas-Saħħa tagħmel il-recommendations tagħha. Nafu li l-Għaqda Dinja tas-Saħħa tagħmel diversi recommendations, aħna qegħdin nimxu fuq recommendations kollha tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tal-ECDC għaliex dawn huma magħmulin fuq evidenza li qiegħda toħroġ regolarment. U dejjem il-pajjiżi jkunu qegħdin jaddattaw għas-sitwazzjoni li qegħdin fiha huma. Trisha, One News. Good afternoon, Professor Gauci. Qed ikun ħafna mistoqsijiet fuq il-fabbriki u anki il-bajiet fabbriki li jagħmlu speċjalment affarijiet mhux daqshekk mejjusa bżonn jużi bħalissa x'inhi l-pożizzjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa fejn jidħlu il-fabbriki u anki il-bajiet. U mistoqsija oħra biex inżid fuq ta' tqala jekk it-trabi ta' twelid u mhux meqjusa bħala vulnerabbli. Mela, fuq il-fabbriki, aħna qegħdin nagħmlu monitoraġġ ukoll tas-sitwazzjoni, qegħdin naħdmu wkoll ma' diversi entitajiet ta' min ħaddem fejn qegħdin min-naħa tagħna wkoll ngħaddu rakkomandazzjoni ta' x'għandu jiġri anke fuq postijiet tax-xogħol biex inti tista' tnaqqas il-firxa. Allura hemmhekk fejn qegħdin ikun hemm miżuri biex inti ma jkunx hemm persuni li jittieħdu minn xulxin. Ta' ħaġa importanti hija li n-nies li jkunu ma jfilħux ma jmorrux għax-xogħol imma anke social distancing, anke li inti jsir test ħalli persuni raw hekk għandhom ġdeni, anke li persuni jużaw il-hand rubs li huma regolari ħafna dawn huma kollha miżuri importanti biex innaqsu l-firxa f'dawn il-postijiet. Infatti bħalma rajtu anke mir-rendi konti ta' kuljum li kont qiegħda antikom huma vera ftit il-każijiet li qed ikollna minn dawn il-postijiet u anke meta kien hemm xi każ il-firxa minn persuna l-oħra kienet minima ħafna. Fuq il-bajiet iva, sfortunatament rajna li kien qed ikun hemm sitwazzjonijiet fejn ikun hemm nies li jmorru hemmhekk imma mbagħad xi imorru hemmhekk jiltaqgħu ma' numru ta' nies. Allura aħna għandna kemm jista' jkun nevitaw li mmorru postijiet fejn hemm numru ta' nies li jistgħu jiltaqgħu. Għaliex jekk inti tkun fuq post hemmhekk inti tista' tgħaddi lil ħaddieħor. Fuq it-trabi ta' twelid, aħna nqisu it-trabi ta' twelid li huma vera żgħar li huma vulnerabbli fis-sens li iva meta tħares lejn ir-riċerka nafu li bħala tfal mhumiex qed jiġu affettwati daqs ħaddieħor, ma hemm fir-riċerka li jista' jkollok trabi ta' twelid li iva jekk jaqbadhom dawn il-virus ikun hemm jista' jkun hemm komplikazzjonijiet. Allura l-appell tagħna huwa li inti meta jkollok l-ommijiet li qegħdin jieħdu ħsieb li t-tarbija jkunu żgur li anke jekk għandhom bidu ta' ċertu sintomi mill-ewwel jiġu għandna jagħmlu t-testijiet ħalli jekk nevitaw li jkun hemm trasmessi għal ħaddieħor. Kurt, Multu Today. Profs, mistoqsija, xtaqt forsi xejn iktar dettal fuq il-każ tal-mara Awċija ta' 38 sena. Semmejtu li sar xi diżinfettar fuq il-post tax-xogħol. X'kuntatti kien hemm, kemm nies setgħet ġiet inkuntatt dil-persuna. U tieni mistoqsija dwar id-djar tal-anzjani. Kellmuna xi nies li ovvjament issa li ma jistgħux ilhom issa numru ta' ġimgħat ma jaraw il-raba tagħhom. Jekk hux qed isiru spot checks min-naħa tal-awtorità biex jaraw li dawn id-djar, anki djar privati, qed ikunu up to standard fuq livell ta' iġene, fuq livell ta' prevenzjoni li qed jittieħdu fid-djar stess. Iva, fuq il-hotel semmejna l-marra Awċija din kienet taħdem xogħol klerikali u mill-informazzjoni li għandna sissa li kien hemm persuna waħda biss li kien qiegħed fl-istess uffiċċju ma' din il-persuna li kellu kuntatt, però dan kien wieħed mit-testijiet li ħarġu tard il-bieraħ fl-għaxija u bħalissa għaddejjin ukoll bl-assessjar fuqu. Però kif qegħdin nitkellmu bħalissa hemm ukoll il-disinfection li qed isir u anke l-Environmental Health Inspectors ta' Għawdex li qegħdin ukoll jagħmlu monitoraġġ tal-disinfection li propju qed isir.
Fuq djar tal-anzjani rridu niftakru li dawn huma wieħed mill-iktar areas li aħna qegħdin nagħmlu focus fuqu għaliex il-fatt li inti kollok istituzzjoni fejn għandek numru ta' nies ma' xulxin hemmhekk għandek riskju ta' trasmissjoni immanka il-fatt li inti huma dawn in-nies li huma vulnerabbli minħabba l-età tagħhom u anke minħabba l-fatt li dawn probabbilment jista' jkollhom iktar kundizzjonijiet mediċi li jpoġġuhom iktar vulnerabbli. Aħna naħdmu fil-qrib ukoll mal-Standards Authority li tilliċenzja l-Old People's Homes u hemmhekk qed issir ħidma tajba ħafna minn dawn l-entità biex inkunu żgur li qed isiru l-miżuri meħtieġa biex aħna nevitaw il-firxa ta' dan il-virus u anke proprju kemm jista' jkun li jidħol il-virus ġa dawn l-entitajiet. Imma anke il-miżuri l-oħrajn kollha li tiddependi fuqhom li toħroġ il-liċenzja fuqhom biex aħna nkunu żgur li l-anzjani tagħna jkunu qegħdin jiġu protetti imma anke jkunu qegħdin jgħixu f'homes li huma ta' standard għoli. Claudio, Orizzont? Sellimlek, Prof. Gawci, kien hemm każi barra minn Malta fejn pazjenti li kienu mordaw fiju reġa' ħarġilhom il-virus. Min ifiqgħu Malta? Qegħdin tkomplu ssegwuh x'inhi s-sitwazzjoni u mistoqsija oħra ma jimpurtax semmejt li hemm min qed ibati biex jiddattal din is-sitwazzjoni li għandna. Li ma faxxa ta' etajiet li qiegħda din tolqot l-aktar. Grazzi. Fuq recovery tal-persuni, aħna għandna l-protokoll tagħna li huwa bbażat fuq l-evidenza li juri li meta inti għandek persuna li huwa pożittiv, inti tagħmillu it-test terġa' wara 14-il ġurnata li hemmhekk inti għandek meta huwa l-aħjar żmien li x'aktarx ikun ħareġ negattiv. Sakemm ikun ilu 14-il ġurnata mingħajr sintomi, jiġifieri aħna jekk ikollu s-sintomi nibqgħu nsegwu sakemm jgħaddu 14-il ġurnata wkoll. Hemmhekk la darba joħroġ negattiv aħna dan il-persuna naraw li hemmhekk niddikjaraw bħala recovered, però aħna nagħmlu wkoll numru ta' ġranet oħra li hu l-persuna jibqgħu wkoll f'kwarantina ħalli aħna nkunu żgur li dan kompletament ikun ħareġ minn dan il-virus. Il-protokoll propja jgħid la darba inti ħareġlek negattiv tista' dal-persuna jista' joħroġ mill-kwarantina immedjata. Aħna qegħdin inkomplu nsegwu l-protokoll biex naraw li mhu l-aħjar żmien li aħna noħorġuh mill-kwarantina. Però dan nies ukoll qed intuhom il-parir lekk huma l xi raġuni jew oħra jerġgħu jkollhom xi sintomi importanti li jkellmuna mill-ewwel. U sa issa ma kellniex minn dawk il-każijiet li reġgħu ħarġulhom is-sintomi fejn aħna rġajna sibna li huma pożittivi. Amy minn Newsbook? Insellimlek, Prof. Gawci. Illum ġie publikat rapport min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea dwar analiżi ta' jekk wasalx iż-żmien biex forsi jitneħħew xi miżuri. Il-Kummissjoni Ewropea semmet 3 settijiet ta' dawn it-tip ta' kriterji. Waħda minnhom hija li s-sistema tas-saħħa tkun ikolla il-kapaċità biżżejjed biex tkompli tilqa' sitwazzjoni minkejja li forsi jitneħħew ċertu miżuri. Dwar is-sitwazzjoni f'Malta, fiex inhi s-sitwazzjoni? Wasalna f'dan livell jew forsi qatt fadal biex nilqu dan l-istadju? Iva, din hija mistoqsija importanti oħra fejn aħna rridu niftakru li meta aħna nagħmlu l-preparedness plans tagħna, aħna naħdmu minn kmieni ħafna. Ġifieri mill-ewwel kif beda jkollna, l-ewwel kif sirna nafu bl-ewwel każijiet fuħan, mill-ewwel għamilna l-preparamenti aħna tagħna ħalli naraw kif aħna nistgħu niddiljaw mas-sitwazzjoni la darba jkollna xi każijiet ta' Malta. U dan ix-xogħol qed isir bħalissa, dan il-kontrolli li qed isir huwa sforz ta' ħafna ħidma li saret qabel. Aħna wkoll bħalissa qed naħdmu wkoll fuq transition bħalma konna diġà semmejna wkoll fl-aħbarijiet qabel fejn aħna meta jasal il-waqt li mbagħad tibda timxi biex inti tibda ddaħħal ċertu servizzi wkoll aħna jkollna pjan li huwa lest ukoll. Però għalissa għadu żmien, għalissa għadna qegħdin tilajn fil-kerv il fuq, allura hemmhekk aħna rridu nkunu żgur li aħna kwalinkwa miżura li nistgħu nieħdu tkun żgur miżura li tkun magħmula f'waqta li tkun evalwata kollha f'waqta li aħna ma jkollniex sitwazzjoni fejn aħna nibdew naraw iktar firxa. Allura s-sitwazzjoni bħalissija ta' containment, ta' monitoraġġ, ta' strateġija ta' swabbing, ta' identifikazzjoni ta' nies li għandhom is-sintomi, ħalli jekk aħna nkun nistgħu niżolawhom u npoġġuhom f'kwarantina dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom. Huma miżuri ta' sustainment ta' l-isolation tan-nies u anke ta' sustainment ta' nies li jkunu social distancing ħalli jekk aħna nkun nistgħu nevitaw trasmissjoni minn persuna l-oħra. U iktar istrateġija waħda importanti hija li aħna nipproteġu lin-nies li huma vulnerabbli.
Dawk kienu ir-rendikontu l-mistoqsijiet li kellna għallum, nawgura l-kulħadd il-ġurnata tajba u dejjem infakkarkom biex aħna nkomplu nimxu ma dawn il-rekomendazzjoni li qegħdin namlu li aħna nipproteġu lil vulnerabbli, nieħdu ħsieb saħħitna u anka li aħna nevitaw li kemm jista' jkun noħorġu barra ħalli jekk żgur ma niltaqgħux ma dawn il-virus. Inselmilkom.